اتراه التلفزيون باك. ارا ملامت فيه. عادو كم قلب لحباريت. لي بالمنسترو وعدا سيحبر الكابينات. اسمعي ذبك. اسمعي فيك. يا ملاك شهاجة. شدين النايت. سيحبر الكابينات؟ يا ملو ينشاندش نقزم. ممش الماما انفولوتا. إسا لي دلات في البرلمنت. ما تشتيقش لي فورسي مقار يحتى لسكرتارو بارلمنتاري. لي اللي ما تعمل لي لابدا ديفرنسا. منتيش قد تحسب لاش الماما ستكون في البرلمنت سيئن بدل شهاجة اوش. ويما ريتشن في السريك. علينا زغور كلوش لستسر يبقى. يا كلمة ما سستر شهاجة قد لك توهير. إما ينا لي الماما كينت والماما ستبقى. وداسك. كيكو ينكونت فلوك وكونت نفلا. كيكو يازل أبارتي من الكابينت. إرسستيتو حد ما تكن فلهت. يكون يستحق لبك. كيكو كن البابا لفريت كنو يكونوا متيهور. إما الماما مرا واندك مرا من زرنزو كيف يجو سمات النساء في شرط بوستيت. ما ناسبش لي اكسي بوهت با زرنزو ستخليلو لشا. انتو الماما دمويهت تنسيش. لاو فيرو سابيه ماما بروسيت. البابا هو يتنعي لو تنكي وكل. ما تفش البابا يمور كميني الشول بيش يسيب في يباركيا. بزاش سنعي له ليلة لان نجي لورا من الشول. اللو ما مستيكش حتى ليف عندك البردي. شور تسا نهروش ليلة عند نهروش نيكول ما بولينو. انتي تاف. ماما همور اشتر هفنا هين. Happy birthday, Debbie. Shorta għadek il-baby tijaj. Bye, mom. Happy birthday, Debbie. Int għad ma taqta għalbek għajt. Il-present il-sena l-ohra ma ċettajtux. Ma nax kifet taħseb li din il-sena ser naċċettaħ? Il-sena l-ohra kont maħsuda fuq dak li ġara l-derin. Zmini taffi. Udu, Debbie, please. Le, Charles, ma nistax naċċettaħ. Jifalix? Inta falix. Għalix bejnitna spiċċa kollox. Ilu li spiċċa kollox. Jien għadni nħoss għalik dak li kont ħassejt meta bistek l-ewwel darba. Tiftakar meta Derin ma rixx is-sigaretti? Tiftakar? Iva niftakar. Palma niftakar ukoll, Charles, li int meta taqbiżlek terfajdek fuqi. Udu, Debbie, please. Tikselix qalbi. Tibqa f'qalbi għal dejjem, Debbie! Ta' kien għar ta' t-tiq, ċim misli għat la' rusu mux Derin? Kiku jinnna mistewġin sentej! Kien illum? Mhux dejjem hemm ikun quddiem il-bib ta' barra jistenna. Is-soltu jara nisejra, jitbissimli, u xi nitlaqina ma tajt li jitlaqgħu wkoll. Imma llum għandu kun taħ. Għaliex? Għaliex ġiegħtini rigal tal-birthday, qatlu li ma rridux u ridni nieħdu bil-fors ara x'fissazzjoni. Debbie, jiena ma rridx inżomm miegħu, imma jekk xi darba inti tajtu xifhem li kelli grazzja miegħu ma ntix torza barra li jibqa' jippersisti. Wara li għaddew sentej, missu ilu li nduna li bejnietna spiċċa kollox. Anke li kbar tuba kien jinduna. L-għadu qed jiġi wara l-bib tad-dar tiegħek għadu ma ndunax. Il-mowbajl veru ġobni papa, thank you, proset. Aħna rekux għalija. Mela Malta kollha se ċempillek biex għajlek happy birthday. Min ġiet mix-xogħol għadu ma waqafx it-telefon. Hello. Laż nistan hemmhin? Kollu bis-saħħa tiegħek, Andrew? Iva, veru, naf li kulħadd qal li għandi vuġi sabiħ, ma qatt ma b'sart li se nidħol fil-festival. Kollox sew mela, nisma' minn għandek. Ciao. X'ġara? Il-kanzunetta li kitib li, Andrew, daħlet għall-final. Jiġifieri jien se tidħol fil-festival. Mhux festival, għandi ċans tidħol għall-Eurovision. Mhux tajjeb mama. Debbie, tibdix tara kbir. Iva ċaqalli il-kanzunetta tagħna ser tkun waħda mill-favoriti. Il-kompożituri kollhom idea ċara ta' xi tiġri u taf inti jitkellmu bejniethom. Il-laħwa kien jifferħana, għandi qed tibda nwerżaq bil-fer. Twerżaq xejn, issa ibżal leħnek aktar minn qabel.
Isaret nibda naħseb biex nagħmel libsa, nara minn ħajamel li xari. Fejna fina forsi inti xi stil differenti jew inkella nagħmellu l-highlights. Debbie, ismani, m'arrix nerġa' narra kim dejqa. Biżejjed kont meta ġara dak li ġara lil Darren. Dan il-festival jista' jolliku, jista' jsabtek. Tinsiex, normalment jirbu kantanti li jkunu diġà popolari. Lilek ma jafek ħadd. Oh, Allina ma, meta rebu Time Street, ħadd ma kien jafhom. Kien għadu ħaj Robert, dejjem konnu qata attenta. Kemm se nħu zokkor, kemm se nitfa' merħ. Nissa li telaqu, qed nagħti kasta xejn aktar. Ħażin qed tagħmel hekk hemm. Għax telaq Robert ma jfessirx li spiċċa kollox għalik. Kważi. Hemm, ma nafx għaliex qed titkellem hekk. Aħseb ftit kemm għad baqalek għal xi xtajx. It-tifla u t-tfal tagħha. Il-karriera tant għatek suċċess. U issa għandek lili. Jiena ma rridx naġlek, imma qed ngħidli aħna m'aħniex żgħar. Qiegħda tifhimni. Minix ċerta għajniex nifhmek? Jiena qed ngħidlek li ma nsib l-ebda diffikultà li nqatta l-kumplement ta' ħajti miegħek. Sew għatli. Taġġilniex. Hu biċċa minn di. Tiegħi sugar free. Ma tħallix najdu la hello. Li, ħalli għamma mmurx intilfu la l-gost. Lek, imx il-fuq. Minn għajnija mux fiċ qegħdin, minix ninduna ġral xaħġa, mhux veru Kristin ġralek xaħġa. Qed tara kif ġrala xaħġa, imx il-fuq magħna ħa nitkellmu. Se tindaħal b'assoltu. Titkellem jew le? Ma rridx il-kelma tiġri imma lilek ser ngħidlek. Skoprejt li jiena pregnant. Int! Se jkollok baby? Sera, mhux f'kamartek inti. Anki jkollok f'kamarkom. Sematni? Ma tagħmilx differenza sematek x'jew le. Għax għada jew pitada xorta se ssir taf, inti ma tistax tingħalaq ġewwa għal disa' xhur sħaħ. Ma naf serna qbad nagħmel. Miskina Stefani, wara dak kollu li għaddit minnu? Ma b'sarċ li wara darba seta jiġri li hekk. Kristin, hej, b'daw l-affarijiet ma tix t-esperimenta. Hemm inti, ftit minuti ta' pjaċir u se jiswewlek ħajtek għax daw mhux affarijiet ta' ċajt. Naf. Meta beħsibek tajlu lill-papa? Ma rridx indun biex ngħidlu, diġà bdejt nirremetti fil-għodu jekk mhux ser ngħidlu jiena ser jinduna waħdu. Kuni preparata li mhux ser jieħu gost meta tajlu? Jagħmelu aħjar jara tiegħu. Kristin, hi, da mhux diskors li għandek tajt meta trid tlappoċċ kollu minn għand il-ġenituri tiegħek. Alla ħares ikeċċuni mid-dar fejn immur. Inti żommni kieku? Mhux għax ma rridekx, imma ma nistax.
jina diġa għandi ħafna responsabilità biż-żewġ tfal tiegħi u tifla tagħha tieħor. Immur għandi s-sorijiet. Ma naħsibx il-ġenituri tiegħek se jaslu sawn. Mhumiex it-tip. Minu l-papa tat-tarbija taf? Matthew, il-boyfriend tiegħi, ma jiddispjaċinix li kontentajtu għax inħobbu. U ma jħobbokx. Iħobni qal. Bil-kliem iħobbok. Kieku verament kien iħobbok kien jibżalik. Imissa nutli, l-iżbal sar. Ma nafser naqbad nagħmel bija n-nifsi, lanqas il-Junior College ma nista' nibqa' nmur, ftit xhur oħra nibda nidher, lanqas nista' mmur naħdem. Christine, ma tix tippanikja, jekk mużajtix qabel l-intelligenza tiegħek użaj issa l-menu. Aħjar immur issa. Christine, meta tħossok li għandek bżonn tiftaħ qalbek ma' xi ħadd, aqbad u ejja. Grazzi, Becky. Uħu paċenzja laqli naqra l-bib warajk għax qed tidoq lit-telefon. Hello, Rebecca. X'kien ma tħaltux saħdejna kontu teħdu xi ħaġa? Ma ridx intellifkom. U ma tarax ittellifna. Ara kemm induma narhom it-tfal ja ħasra. Daqtin sew lejn innalna? Sir tar minni dejjem imħabta. Li tkun ministru fiha s-sagrifiċċju tagħha wkoll. Imma kieku tħaltu ħdejna Lewis kien jieħu gos bikom. Dunnu qed jgħinek idderri mhux ħażin il-Professur Lawri? Rebecca, insejt kont tgħidli inti stess? Life must go on, ħanini. Ma nsejx li għatlek hekk. Imma meta għatlek dan id-diskors, ma kontx qed nalludi li inti għandek tinsa lill-papa? Jien bisa ninsa qatt il-papa. Naħjam imoħħok din. Ġejja! Hija temp bħalissa wkoll, hija tid-dar. Ġi wassani u daħal jħu kikra kafe, x'fija b'daqshekk? Il-kafe ma ħadtuħx il-qawra. Ħafna kafe jagħmilu n-nervi għajdlu. Minuta Lewis qiegħda fuq it-telefon. Ma jistax joqgħod mingħajrek donnu, għajdu li qed tkellem il-bintek. Jien tal-familja ta' ma mhux hu. Se jkolli nħallik, ciao. Kienu jgħidu li jien nagħmel l-affarijiet bla ma naħsibhom. Ha! Issa titkellem waħdek? Qed ingor. Lax kien mhux soltu tiegħek. M'għandix raġuni ngor. Meta mittilha kienet qalet li ma tafx kif se tagħmel u tgħix mingħajru, xtaqet li marreti wkoll u issa nsir naf illi qed titfa' ħarsta fuq ħadd ieħor. Tista' tgħidher minn qed tgħid. Mhux għall-mama m'għandu ngħidx. Issa jiena fejn naf. Ftit ilu kont qed tagħti l-counseling il-Christine. Kif tridni nkun naf li dor tal-mama b'hekk? Għax int parajtix il-qawra mal-Professur Lawri u jien ma qatt ngħidlek xejn, imissa nsir naf li hija tid-dar magħha wkoll. Kont tobsu li l-mama se tasal biex ikollha ieħor. U intħallija tagħmel hin. Mhux jitaf. Jekk tħoss li qed tiddiha toqgħod uħedha. Trabbi kelb! Meta se tgħidilha? Ma nafx, bħalissa m'għandha bdiet lil-ħadd wara dak li ġrala. Għadek hemm Matthew. Għawadni. Tajt nistaqsu ftit l-emula u forsi. X'inhu għaddej minn moħħok? Ara ma tivvintax ta'. U jien naf, tonnu kollu se jinqala. L-ewwel il-papa għamel dik l-istorja. Mbagħad jien u issa l-mamma ġrala li ġrala. Li ġara lilek hija l-isbaħ ħaġa li tista' tiġri lil kull mara. Hekk, kieku konna miż-żewġin imma mhux hekk. Mort tara tabib. Għadni le, għand it-tabib m'nix sejra waħdi. Għalhekk irrid ngħid lill-mama. Issa kemm ma tridx tiġi miegħi int. U issa jien għandi ċans. Ma kienx mument. X'i ġralek? Xejn. Qed tikfi? Ħalluni bi kwieti tifmu bil-Malti. Imma din mhux il-kamra tagħha wkoll. Tistgħu titilqgħu tħalluni bi kwieti. Jekk isimek il-papa ta' jett miegħek ta' x'jagħmellek. Itlaq fitta! Ġara, nista' nkun naf. Daħlet oħti waqt li konna qed nitkellmu. Jekk tinduna b'xi ħaġa malajr tmur tugżani. Qed tafuq il-mowbajl u qed tkeċċik. Bil-forsi qed tgħid xi ħaġa li ma tridekx tisma'. Isma', inti taf li se jkollha baby. Christine. It-tarbija li għandek ġo fik, qed tikber diġà. Isma' minni tħallix aktar żmien jgħaddi. Kellem lill-mama u għajdilha b'kollox. Inti qed tilhom lill-ġenituri tiegħek. Le. X'inti stenna biex tgħidilhom? Jien ma kont se ngħidilhom għalissa. Għaliex?
Intkom mandkom xi problemi li għandna aħna żgur. Ma naħsibx li għandi 2000 qed ngħidilhom għalissa. Għalmenu imqari kollok 3 xhur. Sewwa għidlek li ser tipprova taħrab mir-responsabilta. Ma ftakar li int il-missier u għandi li għandi kollu tort tiegħek. Nitlaqx li joġob lili. Inġiblek il-pulizija u jkeċċuk huma. Mhux iġġib, iġġib, fejn hu t-tifel? It-tifel mhux qiegħed tagħmel. Eh, mhux hawn. Ma tistax tersaq li, għandek sentenza mill-qorti. Mhux qorti biex taħkom mill-qorti hemm. Lejol, ejja papa, eh. It-tifel ma tistax tieħdu miegħek, ma tistax! Għax ma nieħux hekk għandek il-ħila żommi lili. Ġibek pulizija u jwaqfuk huma qabel ma narak maqfula l-omruk il-ħabs ma noqgħodx bikwieti. Sandro, għajd li ser? Itla ftit minn idej. Iġbor l-affarit ta' Becky hemm u mur ħudhom l-għaddar. Mela Becky muġġiel lura magħna? Għandi dubji kbar. Ma għamli xi ħaġa daqshekk gravi? Għamlet ħażin u l-kummissarju ħareġ ta' raġel u ma larsa bil-apposta. Ma stennejx li kien se jagħmilha hekk. X'ħasbet? Li se tibqa' tagħmel l-arja għax missiera kien ħabib tal-kummissarju jew għax omma saret ministru? Aqba tiġbor. Jiddispjaċini għalija. Kienet tħobbu l-korp. Il-korp tista' tħobbu kemm trid, imma allura l-hawn ma tiġix, għax jien ma rridix. Hawn qatt ma kien posta. I taf li se neħdel l-affarijiet? Mhux importanti taf jew ma tafx. Ħodhom law daqshekk. U għamel żgur li tieħu kollox ħalli f'dan l-uffiċċju ma terġax tiġi lura. Kollox sew ser. U jekk il-kummissarju jerġebat li mara f'din is-section itlob transfer. Kemm għandek għalihom in-nisa ser? In-nisa jridu jitalmu jarfu fejn hu posthom. Għalija posthom u id-dar. Hello. Becky, fejn qiegħda d-dar? Le, ġibt il-karozza l-VRT, għaliex? L-ispettur ġan niġborlok l-affarijiet tiegħek u kont ġej nġibhomlok. Jekk trid niltaqgħu, fil-bidu ta' ħalluqa qiegħda ħdejn ir-roundabout. Ġej issa. Dak għalfejn ġelu jiġbolli l-affarijiet. Ma spiċċajx mill-korp għal kollox jien. Right. Sissa, tawna l-uniform il-ġdida fl-axħar. Tita xiet waħi tu noħra s-sajf. Le, nistaw nużawa s-sajf u koll. Kem naqla l-kmin bis. Tajba l-idea. Bil-fotza naqla l-kmin. Għal-fejqa tiġielek tiġbor li l-affarijiet. Xi darba jew oħra ġejja lura jien? Jien bdejt l-ordni u daqshekk. Mill-bqija ma naf xejn. Sewwa qajt għampejt, għax il-lif spiċċali kollu. Għall-aħħar tkun tiddependi fuq il-paga għax kieku. Ma jien ma nista' nagħmellek xejn, Becky. Mela jien qed ngħid lilek, mal-kummissarju missu jikkunsidrhom dawn l-affarijiet qabel ma jieħu deċiżjoni. Fl-opinjoni tiegħi jien żbaljajt li intħadd fis-section ta' ħadd ieħor. Ma kħassejt li kellek tagħmel hekk.
Dawk li kienu involuti fil-każ ġirin tiegħi. Anzi biex inkun preċiża, aħna ħbieb. Min jaf kemm il-darba noħorġu flimkien. Heh, kont inoqgħod hekk, friska bħal ħassa, u ma ngħinx la stajt ngħin. X'i jgħid, Rinzo? X'idu jgħid? Ma jgħid xejn. Naħseb baqta' kemm jimmissjani. Inti ħdu hekk ta'. Għax hu raġel mill-aħjar. Tgħid li xejn! Ħa ngħidlek għal ħares kelli raġel bħalu jintax kieku ġurnata nagħmel miegħu. Kemm hu aħdar ma jaħmilniex. Ma nafx għaliex għax inqatt m'għamiltu xejn. Int trid titgħallem timxi għal għajnu. Diġà għattilek darba oħra di. Sandro milli pjaċir toqgħod tgħidli l-istess diskors li għajt li Alex. Jiena mhux se noqgħod nimxi għal għajn inhi sempliċiment biex ninħabb. Aħna mhux għax nixtieqlek il-ġejt. Jien ma nimxi għal għajn ħadd. Jien nidħol l-uffiċċju, nagħmel xogħli u daqshekk. U l-Ispettur Zrinzo jsib kappell jiġi ħda. Jien ma ngorx minnu biex inkun onest. Imment, għax raġel u miegħek jimxi mod ieħor, imma jien titkun għama biex ma tindunax il-mod li qed jimxi miegħi. U di li qiegħda bil-fors tlif minnu ġejja kieku l-kummissarju ma kien se jħallini da żmien kollu barra isni għamil xi crime. Bekk imma kont se ngħidlek, imma. Jaqgħu. Skont Zrinzo, la tidħol lura x-xogħol minn tiġi lura lesse jiġi. Ele? U qal li mill-ewwel ma kienx postok hemm u forsi għandu raġun. Inti taqbel miegħu wkoll? Għax jien mara? Dik diskriminazzjoni? Issa naraw għajdlu l-Zrinzo. Sek ma jimpurtax waqqafni għan ixxil gazzetta. Zon xtrejt? Dejjem lila nixtrejt. Daw il-kantanti tal-Festival tal-Europa. Nara minn daħal. Mela dilettant. Meta kont żgħir kont ngħid li l-anikber insir jew pulizija, jew kantant. Ma hu Malta ma tantx hawn futur fil-kant. Bekk tħadd pulizija. Veru. Kemm gustuża di. Debbie Greg Kumbo. Ma nafix xi waħda ġdida. Kull sena jitfaċċa xi ħaġa ġdid. Inti tħajjar forsi jażlu lilek għall-Eurovision laqgħet tajt li għandek vuċi tajba. Ta' żgur li għandi vuċi tajba. And if you smile, the world is brighter. You touch my hand and I'm a king. Your kiss for me is worth a fortune. Your love for me is everything. I guess I'll never know the reason why. Trabbel fil-bypass tal-imriħel. Ġara sir, kif ħadd il-messaġġ tiegħek ġejt mill-ewwel? Naħsbu li qegħdin tnejn. Issekwestraw tifel u għalhekk qegħdin kawtela. Ġara sir! Iġġed tagħmilha. Kont ma' Sandro x'inħal messaġġ. Ma jportanix fejn kont! Mhux intaqsejtni sir. Ha tagħha trid! Meta ġiet tara kemm m'għandix nagħmilhaw! Mhux bħalek! Ippruvajtu titlu ħdejhom. Ippruvajna, imma meta xammewna wieħed minnhom għedet li tfa' tifel għall-isfel. Ma rridx inħu sodru. X'tifelu? Fejn ta' dekaw? Forsi nistanejn, sir. L-ewwel net m'għandniex bżonnu. U t-tieni net int suppostadek bil-lif. Sib tinsejt. Kif tittinsek il-prinzipjaj ta' int? Xatt! Ara, sir! Ikkellu li hemm għax ħan nitfgħu! Nitfgħu vera jien! Vera nitfgħu! Mhux se nħallihom iweġġgħu dak it-tifel jien. Sandro!
jistennini, Sandro! Becky! Treċa taqlaħħa fuq di, issa tara! Alex, taħseb li missir qatt jista' jasal biex iwaddab il-libnu minn x'imkien għall-isfel? Jien lilek kolli qabtet iwaddab xi kultant. Ojej, Alex, għalik biċċajt. Illum waqt li kont qed nistenna tal-VRT, iltqajt ma' Sandro għax jiġib li xi affarijiet mill-uffiċċju. U nqala każ fejn raġel biex jeħles mill-pulizija beda jgħidet li jwaddab il-libnu għall-isfel. U n-nies jgħidu ħafna xorti b'hekk. Jien ma ngħidx li kien jasal biex jagħmel hekk. Ibnek, demmek stess tista' qatt tagħmilu xi ħaġa? Meta bniedem jgħidet il-pulizija b'dak il-mod, ma tridx iddih ċans, għax ma tafx x'vettellu jagħmel b'hekk. U aħna għalhekk tħanna lejh għax irraġunajna bħalek. Tħaltu għalih min? Sandro jien. Int mhux bil-lif. Imma jekk kont fuq il-post tal-inċident, ma nagħmel xejn, jew noqgħod niċċassa kif qatt jagħmel Żrinżo? Żrinżo kien hemm. Hemm kien? Allura x'qallek x'inrak? Il-paroli vuoi tassoltu ma jien ma tgħidx kasu. Lesti li se jqallalek ċarġ ieħor. Taf sa meta jibqa' sejjerek, sa meta jifqani waħda u tajba. Dak għax mara qed jagħmilli hekk u bħal mettil Sandro din diskriminazzjoni u ma jistax jagħmilli hekk. Inti tgħid li ma jistax, sa frattanti tiegħu għaddiet għax int qiegħda barra. Min jitħaq l-aħħar jitħaq l-aħjar, mhux hekk jgħidu. Qabel torqod, naqra. Taqta' li kurzita? Tara ħelu waldi? Kera miex. Sandro ħa grazzja magħha. Sandro jista' jieħu grazzja ma' mi għax dak ġuvni. Imma jien miżżewweġ u għandi lilek b'hekk. U rrid noqgħod attent lil minn nara ħelu. Minidi, issa qed narafa. Tif
Niftakar kienu qed jiġġieldu fid-drive-in i huma ma wieħed u waqafna biex naraw x'ġara. Tfakkarniex dakinhar b'hekk, għax apparti li stajt deltna tnej. Kenna spiża b'dik l-armatura, int kessirta u jien ħallasta. U l-flus imorru jiġu. Debbie jisimha mela. X'kombinazzjoni? Ma kontx naf li tkanta. Jiena kull ma nixtieq li nara kuntenta binti daqshekk biss li torbu l-bambin li qed ikel paċi f'qalbek forsi xi darba tazzetta ruħek. Ma jien kuntenta hemm minni. Ma kont se ngħidlek li jien kuntenta kieku ma kontx. Għax tajt, wiċċek jidher. Is-sorijiet iħobbuni ħafna. Ħasra li kellna nispiċċaw hekk. Issir sorri jew li aħna dejjem nibqgħu il-ġenituri tiegħek. Ma stajtx noqgħod ma narakx. Il-papa ma milx sew meta keċċieni. Kieku jiġi jsibek hawn ara x-xenata tinqala. U jiena binti irid nibqa' miegħu mhux bħalek. Għandek raġun, naf. Ma insomma sa laqgħet hawn. Ridt nagħmilek xi ħaġa x'tiekol jew xi naqra te? Mhux għax għandi appetit it-teta, imma kif tagħmlu inti ma jaf jagħmlu ħadd. U kemm inni l-kunvent, it-te tiegħek missjajtu. Mela poġġi ħa nagħmilek. It-tfal li hemm il-kreċ taw niskop għal xi xnajx. Fejn taf xi ġmil ta' tfal u trab li hemm. Kif tasalhom biex tħalli warajha lill-bina jew lill-binta hux? Għadek lanqas taf kemm hawn min għandu l-problemi ma hu problemi ta' veru. Il-biċċa l-kbira tal-ommijiet li jħallu tfal il-kreċ ma jħalluhomx hemmhekk b'kapriċċ. X'waħda din? Dak ġa ġie llum. Jiena ġejt bħalissa x'naf li s-sordu dal-ħin ikun xogħol. Issa se ngħidlu. Hello, papa. Ti minn għalik se tisfida l-kulħadd. Keċċejtek darba u qed nerġa' nkeċċek illum u keċċek kemm il-darba jkun hemm bżonn. Iqaf fin se jaqaf! Hawn ġew marredex! Tinsiex li din dani u inti għawġew l-fdulur ma ġibtilniex barra! Ingrid! X'issib li se ddaħħal hawnġew wara dari? Ix-xitan ma ħamilx għax illum ġejt qabel is-soltu. U wara ma terġax tagħmilha din, fimt? Ma jekk xtaqgħet tarani nkeċċija? Darb'oħra qaber tiftaħ ħaramin u jekk tkun hi tiftaħx! John, kontent najat li ma smajtnix. Le, sorry, daj, ma smajtiex. Ha, vinti jak. Bixini? Inċinti tara. Ġavetta, naf li ġavetta, ma ta' xini. Tal-karozza li dejjem xtaqt, edha wara l-bipa dum kem ġabu għessa, imxa tara. Xol il-papa. U ta' xiex di? Iridek kun taf, kem mu kontent, li l-kanzunetta li ktiftek għaddi tal-final. Għamil neħlizi il-papa kontent li għam fil-dinja. Ifraħ, John, mux sorpriza sabiħa din? Iva, ta' zgulli sorpriza sabiħa. U anka jien ħadd pjaċir il-kanzunetta għaddi tal-final u li zjet li fraħt minħabba fik. Imma qatt ma stennejt li sensi il-karozza tal-ħonti għaj wara l-bib. U l-feħtana qatt irid jirdoppja. Għax m'għandi l-ebda dubju li se tkun il-kanzunetta rebbieħa ta' din is-sena. Dajen, issa tibdix taġġel. Iva, tkunx pessimist bħas-soltu, John. Din is-sena jien sejra l-Eurovision. Kulħadd hekk qed jgħid. Jiena jkolli kuntatt ma' ħafna nies li jifmu f'dan il-qasam u li jgħidu bis-sens. Dai, din mhix l-ewwel esperjenza tiegħek fil-festival. Suppost għallimt li dak li jgħid kulħadd ma jgħodx jgħod biss dak li jgħidu l-ġurija dak il-ħin. Il-papa dejjem tak il-flus li tlabtu biex tħallas il-kompożituri li jogħġbuk ħajkbulek u biex tagħmel demos ġodda. Issa għamel ħiltek u paxxih. Ħiltin għamilha dejjem, ma nerbaħx xogħol li mhux se jiddependi minni. Għandek kanzunetta taxqek, mhux għax ktibta jinta. Imma fija kollox, klim sabiħ, melodija bellezza. U wara li tismaħħa darbtejn, id-darba ta' wara tibda tkanta magħha, għax tal-widna. Ekku veru. Tamluni tant kbur li hemm issir. U l-karrozza xi tgħidu li għaliha? Mhux bitux qal. Żgur, mhux bitnix, il-ħolma ta' ħajti. Ejja, se toħodni dawra jew. Ejja, ħanibdew l-running in. Il-ħolma tiegħek saret realtà. Issem bżonn li tagħmel il-ħolma tiegħi realtà. Irridek tmur il-Eurovision. Ħasra li l-Eurovision sar sir l-Estonja din is-sena. Mhux Dublin, jew Sweden bħal snin oħra. Xorta. Ta' żgur li xorta. Wara kollox l-importanti hu li f'dawk it-tliet minuti jarawk miljuni ta' nies mid-dinja kollha. Grazzi papa. Saqna jew. Ma! Hija l-azizka sar sir li papa l-għali. Dajjen, tkompli x-trit.
Issa wara li terbaħ il-festival sa jkollok ħafna opportunitajiet ġodda. Ara ma titkabbarx ta' tinsiex li noħtok l-Aziza u bis-saħħa tal-kanzunetta tiegħi li sejra li Eurovision. Nara na qed naġlu wisq, aktar ma tagħmlu li hekk, aktar tagħmlu li pressure. Jekk ma nirbaħx se nħares fil-mera u nara raġel li falla. Ġibtom l-okkex kif taqtint. Qisti taqdimi. Irrid li Malta kollha tisma' biha. Irrida tirbaħ il-festival. Il-gazzetti kellhom klim ta' tifħir. Veru li ħarab wieħed minnhom, imma l-istorja setgħet spiċċat ħażin mill-lieder. Grazzi, sir. Imma nixtieq ngħidlek biex. Iva? Nishti ektivu passi disciplinari kontra l-kuntistab li Sandro l-ispettur Becky. Rebecca? Rebecca xanda xtaqsama dell-istoria? Ġitt indaħal bħalma tagħmel dejjem. U Sandro? Mhux hu kien li waqafhom milli wettqu l-pjan tagħhom? Sandro qabatu daħal għalihom bla pjan. Setgħu ġraw ħafna affarijiet. Setgħu verament xeħtu ħall-isfel dak it-tifel f'mument ta' dillirju. Imma intorn ngħidlu biex ma jitħolx. Ta' żgur. Imma ma tax kasi, u dik il-papra ma rrid tiġri warajja. Spettur, nissuġġerilek illi tqis klimek, anki jekk għandek raġun. Rebecca hi uffiċjal ukoll, u jiena żgur li dak li għamlet għamlitu b'intenzjoni tajba. Kulħadd intenzjoni tajba jkollu, imma l-koll kemm aħna nafu li rridu noqogħdu għall-ordnijiet. U inti allura, x'kont beħseb hekk tagħmel? Tistenna jġri xi ħaġa qabel ma titċaqlaq. Ma rridux ninsew li kien hemm il-ħajja tat-tifel fin-nofs. Kont qed taħseb xi pjan? Hekk kont qed nagħmel fil-fatt. Ma ġew Sandro u Rebecca u ħasbu qablek. Jekk settihom il-barka tiegħek għal dak li għamlu se nispiċċaw bil-korp kollu jien jora l-ordnijiet. Rebecca diġà qiegħda taħt passi disciplinari. Wissi verbalment il-Sandro. U sibu mezz biex taqbdu lil dak li rnexxielu jaħrab. Inwissih verbalment. Daqsik biss. Spettur, irridu nżommu f'moħħna illi dak illi suppost għamilt int għamlu għalik u. Jien irsisti u ma jippassiġġaw.